Risposta tal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana għal domanda tal-wib tal-Gvern Naomi Kakija fil-Parlament ikkonfermat kif minkejja l-klim fieraħ tal-Oppożizzjoni il-fatti juru li qabel l-2013 f'pajjiżna l-pagi kienu baxxi ħafna. Meta wieħed iqis dawk li jagħmlu s-sena sieħa jaħdmu full-time fl-2024 kienu biss 7,205 Malti li qalgħu paga gross ta' 12,000 euro jew inqas. B'kuntrast fl-2012 l-ammont ta' ħaddiema Maltin full-time fuq dak l-ammont ta' paga gross kien ilaħħaq 22,073 jew 3 darbit aktar. Fil-fatt fl-2012 kien wieħed minn kull 5 ħaddiema Maltin full-time li kien jaqla inqas minn 1,000 euro. Illum huwa wieħed minn kull 20 ħaddiem Malti li jaqla dan l-ammont ta' paga gross. Ta' min ifakkar ukoll illum kull ħaddim li jaqla sa 1,000 euro fix-xahar ma jeħilx ċenteżmu taxxa, mentri fl-2012 taħt Gvern Nazzjonalista ħaddim brata singola li jaqla 12,000 euro kien jeħel 525 euro f'taxxa, mentri ħaddim ġenitur kien jeħel sa 405 euro f'taxxa. Taħt Gvern Nazzjonalista kienu biss 1,749 ħaddim Malti li jaqla aktar minn 60,000 euro f'paga gross, jew wieħed minn kull 100 ħaddiem. Fl-2024 kienu 14,449 ħaddim Malti li ddikjaraw dan il-livell ta' paga, jew aktar minn 8 darbiet aktar l-ammont li kien hemm fl-2012. Fejn taħt Gvern Nazzjonalista l-paga gross medja ta' ħaddiema full-time Maltin kienet bejn 17,000 u 18,000 euro. Fl-2024 din telat għal bejn 31,000 u 32,000 euro. Dan ifisser li l-paga gross medja kważi rdoppjat fi 12 sena. Jidher ukoll li wara l-2012 naqsu bi 42,431 it-total ta' ħaddiema li jaqilgħu inqas minn 24,000 euro paga gross fis-sena u żdiedu bl-istess ammont dak li jaqilgħu bejn 24 u 50,000 euro. Imbagħad kien hemm żieda ta' kważi 23,000 ħaddiem Malti li jaqilgħu aktar minn 50,000 euro paga gross. Fl-2012 ġenitur li kien jaqla 50,000 euro kien jeħel 12,405 euro f'taxxa. Illum ġenitur ta' żewġ titfal li jaqla l-istess paga jeħel 5,925 euro f'taxxa u sa sentejn oħra dan jonqos għal 3,800 euro.